Suġġett li jmess minn wieħed għal ieħor u propju issa ser nitkellmu dwar il-lob tal-azzard, il-lob liċenzjat f'pajjiżna. Ma għandna lil Kejn li miegħu ser nkun qed nitkellmu dwar dan is-suġġett. Kejn sajd mill din l-entità minn din il-fondazzjoni illi tixpruna l-idejat u l-ħsieb sabiex tgħin fl-iżvilupp ta' dawk l-individwi illi sfortunatament jinħakmu mill-vizzju tal-lob. U propju ma' Kejn dolodu xtaqna nitkellmu dwar servizz partikolari illi smajna dwaru ma nafx jumejn tliet ilu fl-aħbarijiet jidhirli u xtaqna ftit nelaboraw ftit dwaru għaliex wieħed jistaqsi ftit x'inhu da s-servizz kif jitlaw, forsi tina ftit dettalji dwaru. L-ewwel nett l-għodwa tajba Kejn. L-għodwa tajba lilek Quintin, lilek Lara, u nsellem lit-telespettaturi kollha li naf li jkunu qegħdin isegwuna. Sewa qattejt Quintin biex nibda nixtieq nagħti daqsxejn ta' sfond, daqsxejn ta' background information rigward il-konsum tas-servizzi tal-lob f'Malta għas-sena 2017. L-aħħar statistika li kienet ħarġet mill-Awtorità tal-Lob kienet fl-2015. Sentejn wara reġgħu ħarġu statistika aġġornata. X'fiha din l-istatistika? Interessanti li wieħed ikun jaf. Fl-2017 il-poplu Malti nefaq 128 miljun euro f'konsum ta' servizzi tal-lob. 53% labu lob bi flus. Issa minn daw il-popolazzjoni 53% li labu l-lob bi flus għandek iż-żgħażagħ tagħna maġġoranza kbira minn 18 il-sena il fuq u għandek ċittadini adulti minn 45 sena il fuq. Issa minn dawk li labu bi flus għandek 1% sa 2% irrapportaw vizzju. Prattikament bqajna fl-istess bracket tal-2015. Għandek jisu 1800 bejn 1800 u 3900 persuna li qegħdin jirrapportaw vizzju. Aħna bħala Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli nidħlu f'dak ix-xenarju. Issa, x'qegħdin nipprovdu bħala servizz ta' għajnuna biex nirrispondi għall-mistoqsija tagħkom. Aħna fost is-servizzi għandna il-famuż self-bearing system, formuli ta' esklużjoni. X'ikunu daw il-formuli ta' esklużjoni? Persuna li qed bati mill-vizzju tal-lob tista' tingħata għajnuna fil-proċess ta' rkupru tagħha billi timla applikazzjoni. Iċċemplinna fuq il-numru fuq il-helpline tagħna nazzjonali 1777. Tagħmel appuntament, tiġi from her own free will u timla applikazzjoni fejn permezz ta' din l-applikazzjoni se tkun qed teskludi lilha nnifisha minn ħwienet tal-lob liċenzjati mal-Awtorità tal-Lob jew inkella casinos liċenzjati mal-Awtorità tal-Lob. Dak li nsejħulhom land-based gaming parlors. Issa, persuna tista' teskludi lilha nnifisha għal 6 xhur, sena jew perjodu indefinit. Issa importanti li ngħid li jekk persuna tixtieq teskludi lilha nnifisha għal perjodu indefinit, titiġġib magħha ċertifikat mediku mingħand professjonist mediku li fuq dan iċ-ċertifikat ikollha miktub li qed bati mill-problema patoloġika tal-lob. Tiġi għandna nimlew il-formula ta' esklużjoni x'jiġri mbagħad. Jekk dil-persuna tapplika għal sena pereżempju u ġimagħtejn wara tipprova tidħol f'ħanut tal-lob liċenzjat jew f'kasino liċenzjat, id-database jimmarka u ma tkunx tista' tidħol. Kejn, l-inizjattiva hija tajba, però jien naħseb il-problema tiġi li persuna tintabaħ li għandha l-vizzju li ġieli maħkuma mill-vizzju. F'dan ir-rigward hemm mbagħad x'inhu jsir għax naqblu li din l-inizjattiva servizz huwa wieħed tajjeb u semmek kemm bil. Però diġà qed ngħidu li tintabaħ titmur għand tabib illi tiegħek gwida u gwida ċara u mbagħad naslu għal dak il-pass, però ġifieri hemmhekk qegħdin nitkellmu li hemm numru ta' stadji sakemm niġu biex niffirmaw din il-karta. Mhux faċli li tintabaħ bil-vizzju. Biex wieħed jintabaħ hemmhekk f'dan ir-rigward. X'tip ta' sforzi qegħdin isiru jien naf pereżempju mill-kasinos, mill-ħwienet li hawn fl-irħula, minn servizzi oħrajn li jeżistu. Ġifieri hemmhekk hemm sforz li persuna tintabaħ hija l-aktar pass importanti u l-aktar pass diffiċli. Persuna għandha staqsi lilha nnifisha imma bħala finanzjament qed nissellef biex nilab, qed noħroġ flus jiena fil-lob li suppost qiegħed niffinanzjahom għal affarijiet aktar importanti fil-ħajja. Il-lob qed jieħu l-ewwel post
u l-familja, il-ħbieb, ir-relazzjonijiet soċjali tiegħi, ix-xogħol qed jieħdu t-tieni t-tielet Però jekk tkun magħhom minn vizzju daw l-affarijiet ma jiġux moħħok żgur, jekk tkun ma tħakemx minn vizzju. U aktar diffiċli minn hekk il-ħafna gaming companies ovvjament il-gaming għaw Malta qed jagħti boost finanzjarju tajjeb ħafna u ovvjament ir-reklamar li persuna tiġi mħeġġa biex tilab illum il-ġurnata saret easy. Anka li persuna jilab mill-kumdita ta' dar illum bit-teknoloġija, bil-mobiles, bl-iPads, saret ħafna easy. Iva, kif qed tgħid tajjeb ħafna Quintin, diffiċli immens li persuna jirrealizza, aħna inkomplu minnaħa tal-fondazzjoni, inkomplu narfu l-nies hemm barra x'inhuma l-mistoqsijiet li wieħed għandu jgħid lilu nnifsu, x'inhi l-importanza li tkun responsabbli li tagħmel limitu finanzjarju ta' ħin mhux biss liċ-ċittadini adulti, imma qegħdin nittakiljaw ukoll l-tfal minn età tenera fl-iskejjel tagħna wkoll. Temmen li l-problema tal-lob pajjiżna da tikber ma' żmien? Ara, bħala persuni li irrapportaw vizzju, presso poco bqajna bl-istess ċifri, bqajna bl-istess numri. Mhumiex numri allarmanti u huma fl-istess medja Ewropea. Ma rrid nallarma l-ħadd, imma xorta waħda. L-għajnuna għandha tkun hemm, l-għajnuna qiegħda hemm, ċempluna mhux biss lienna li niffaċċjaw lil daw il-persuni, imma wkoll aġenziji terzi li dejjem insemmihom u importanti li nkomplu naħdmu id fit. Bħal Caritas, Gamblers Anonymous, FSWS u kif ukoll anke Richmond Foundation fost aġenziji differenti. Kien ma rridx niddubita ovvjament il-ħidma tagħkom, però l-aċċessibilità għall-gaming għall-lob tal-azzard saret faċli immens, ġifieri llum ma tridx tmur tħabbat il-bieb ta' ħanut jew tmur kazino jew illum fuq il-mobile jien issa nista' nilab fuq logħba tal-futbol, nista' nilab logħba illi fiha nnifisha li tinħallas u hemmhekk hemm ħsieb ta' min ħajirbaħ u mhux ħajirbaħ. Kif ser tiġġieled it-teknoloġija? Ekku, jew l-aċċess teknoloġiku. Sforz ieħor li qed isir mill-awtorità tal-lob f'dan ir-rigward bdejna naħdmu għadna l-bot tamma bdejna naħdmu bil-mod il-mod fuq Unified Self-Exclusion li persuna tibqa' teskludi lilha nnifisha minn daw il-land-based gaming parlors, imma kif qed jgħid tajjeb Quintin illum id-dinja tal-online hija vasta immens. Allura qegħdin nippruvaw li barra li teskludi persuna lilha nnifisha minn land-based gaming parlors, tkun tista' teskludi lilha nnifisha wkoll minn daw l-online websites dejjem liċenzjati mal-awtorità tal-lob. U hekk inkomplu nwassaw il-firxa ta' għajnuna. Kien, grazzi ħafna li kont magħna dolodu, l-odwa tajba li mill-ġdid, Klara ara naqra barra llum ġurnata sabiħa għandna ġifieri mistennija.